Fis-sajf li ġej, il-Gvern se joħroġ bonds b'rati vantaġġjużi għal pensjonanti. Ħabbar dan il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna f'laqgħa mal-għaqda pensjonanti tal-General Workers Union. Saħaq li l-iskop tal-bonds huwa biex il-pensjonanti jtejbu dħul tagħhom mill-interessi fid-dawl li r-rati tal-imax niżlu sew. Aħbar li niżlet tajjeb mal-pensjonanti preżenti. Pensjonanti anzjani li kellhom kliem ta' tifħir u gratitudni lejn il-Gvern fejn wara kwart ta' seklu raw żieda fil-pensjoni tagħhom. Kien spjegat kif uħud mill-anzjani sa ftit snin ilu bil-pensjoni ma kinux ilaħqu mal-għoli tal-ħajja jew kienu jgħaddu bl-eżatt. Iżda issa biż-żieda fil-pensjonijiet u t-traħħis tal-kontijiet tal-enerġija raw tibdil pożittiv fil-kwalità tal-ħajja tagħhom. Il-Ministru Edward Cicluna qal li hu jifhem l-inkwiet tal-pensjonanti u l-isfida tal-Gvern hi li tkabbir ekonomiku jilħaq lis-setturi kollha tas-soċjetà l-iktar lil dawk vulnerabbli. Fakkar kif apparti żieda fil-pensjonijiet, il-pensjonanti fil-budget ingħataw kumpens għall-għoli tal-ħajja ta' €91. Barra minn hekk tnaqset it-taxxa fuq il-pensjonijiet filwaqt li l-anzjani minn 75 sena l fuq qed jingħataw għotja ta' €300. Dan fl-istess waqt li ddaħlu servizzi oħra sabiex jgħinu lill-anzjani bħas sussidju għas-servizz ta' care worker mhux tal-familja lill-anzjani f'darhom. Minkejja l-20 miżura li daħħal il-Gvern, il-Ministru Edward Cicluna tenna li fadal ħafna xi jsir. Żied li l-pass li jmiss issa huwa li l-Gvern isewwi inġustizzji li setgħu saru matul is-snin. Fakkar kif bħalissa l-Gvern għaddej b'eżerċizzju sabiex jindirizza inġustizzji bħal tal-korpi, inġustizzji li jaffettwaw b'mod ħażin lil numru ta' pensjonanti. Cicluna temm jgħid li għall-ewwel darba għandna Gvern li qed jindirizza dawn l-inġustizzji li ilhom li saru snin twal.